Ix-xelter tal-emerġenza bl-isem ta' Qabex fiħdan il-Fondazzjoni għal ħarsin tas-Servizzi Soċjali l-FSWS qed jiċċelebra l-25 sena mit-twaqqif tiegħu. Dan ix-xelter huma mmar bi professjonisti li jagħtu appoġġ, edukazzjoni u opportunitajiet lil vittmi ta' vjolenza domestika biex jerġgħu jibdew jemmnu fil-futur u biex ikollhom ħajja ta' rispett u dinjità. F'avveniment biex jitfakkar dan l-anniversarju ħareġ ċar li dan hu servizz d'importanza kbira li joffri għajnuna lil vittmi li jkunu għaddejjin minn tbatija emozzjonali, fiżika u sessuali minħabba din il-pjaga soċjali. Dan fl-isfond ta' 16 jum ta' attivizmu kontra l-vjolenza domestika, hekk kif mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela tkellmet ma' One News dwar l-importanza ta' dan. Dan il-kampanja bit-tema Għandna ħolma futur mingħajr vjolenza tnediet it-tnejn fil-għaxija fejn ġiet ikkommissjonata kanzunetta mill-grupp mużikali lokali The Travelers. Qegħdin inwasslu messaġġ b'saħħtu li għandna ħolma futur mingħajr vjolenza. Għandna ħolma hija xi ħaġa sabiħa, tfisser illi qatt irridu naħdmu biex nilħqu dik il-ħolma, tfisser ukoll responsabilità. Għandna responsabilità kollettiva biex nieħdu azzjoni. Nalmu l-itfal, nedukaw, nipprevjenu, nkunu ta' support għal vittmi, nalmu l-itfal illi l-imħabba ma tfissirx kontroll, l-imħabba ma tfissirx biża, imma l-imħabba tfisser rispett, kunsens u ugwaljanza. Il-Ministru għall-Familja u Drittijiet tat Tfal Michael Falzon stqar li pajjiżna minn dejjem ta' importanza lil ħidma fil-qasam tal-vjolenza domestika. Tant li l-ewwel servizzi soċjali offruti f'pajjiżna kienu huma flimkien mal-protezzjoni tat tfal lura fl-1981. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg semmit l-importanza ta' dawn ix-shelters fil-waqt li saħqet dwar il-bżonn ta' opportunitajiet biex dawn jissaħħu. Waqt l-attività saret preżentazzjoni ta' ktib dwar il-vjolenza mir-risk assessor Andre Mifsud.